Wara s-suċċess li ġab miegħu il-kunċert ta' Beauty and the Beast u The Lion King Live to Film, il-Malta Philharmonic Orchestra settela ieħor tal-Pirates of the Caribbean fl-MFCC f'Taqali. Għal dan il-kunċert huma konfermati li se jattendu aktar minn 2600 ruħ. Il-kunċert se jikkonsisti f'mużika b'kollaborazzjoni kreattiva bejn il-kompożituri Badelt u Zimmer li tista' titgawda mill-familja kollha. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici iltaqa' mal-artisti u l-organizzaturi waqt l-aħħar preparamenti ta' dan l-avveniment fejn faħħar li t-tim organizzattiv u l-mużiċisti għax-xogħol tajjeb li sar bi preparazzjoni għal dan il-kunċert. L-aġent kap eżekuttiv tal-orkestra Christopher Muscat għal kif dawn it-tip ta' kunċerti għall-familja kollha iqarbu lill-orkestra aktar lejn is-segwaċi tagħha, sew dawk regolari kif ukoll dawk li mhux dejjem ikollhom l-opportunità li jattendu kunċerti orkestrali fuq bażi regolari.